Il-Gvern se jkompli appoġġja il-ħidma fejjieda li toħroġ mill-volontarjat. Dan kien il-messaġġ li għadda il-Prim Ministru Robert Abela meta ltaqa' mal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat f'Kastilja. Dr. Abela fisser il-volontarjat bħala aspett sabiħ tas-soċjetà tagħna waqt li nnota il-ġid kbir li jagħmel dan is-settur. Il-Prim Ministru qal li s-settur tal-volontarjat irid jibqa' jaġġorna ruħu ma' żminijiet u jimraħ fil-waqt li l-Gvern irid ikun ta' appoġġ billi jissimplifika proċessi għall-għaqdiet li jgawdu minn fondi. Il-Prim Ministru tkellem dwar l-importanza ta' taħriġ għal persuni li għatu ħinhom għal volontarjat. Irrimarka li n-nefqa allokata fil-budget għal din is-sena f'dan ir-rigward żdiedet fuq is-sena ta' qabel, dan apparti finanzjament ta' skemi oħra fosthom biex jiġu appoġġjati inizjattivi li jħeġġu li żgħażagħ ikunu involuti fil-volontarjat. Minnaħa tagħha iċ-chairperson tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat, Gertrude Buttigieg, fissret is-sodisfazzjon tal-Kunsill għal din il-laqgħa mal-Prim Ministru Abela u fissret l-impenn tal-Gvern li jnaqqas it-taxxa dovuta fuq donazzjonijiet monetarji għandu ikun pass importanti biex ikompli jiġi inċentivat u mejjun il-qasam tal-volontarjat. Għall-laqgħa f'Kastilja kien hemm preżenti wkoll il-Ministru responsabbli mill-volontarjat, Giulia Farrugia Portelli.